Merħba tfal! Ik-ktieb li se naqraw illum jismu Jan, Dana u l-Kaxxa Maġika. U huwa miktub minn Denise Kassar b'disinji ta' Svetlana Magro. Ejjew naraw fuq x'inhu dan il-ktieb. Dan Jan u din Dana. Jan u Dana aħwa. Jan iħobb jilgħab bil-karozzi u l-kompjuter. Dana tħobb tilgħab bil-pupi u l-iskuter. Id-dar taħdejn Jan u Dana kienet għal-beħ. Sit id-dar beta jarmi ħafna affarijiet li ma kellux bżonn. Jan u Dana marru jaraw il-gozz affarijiet li l-ġar tagħhom kien se jarmi. Jan lemaħ kaxxa tal-injam miżbuha b'ħafna kuluri sbieħ. Kemm tidher antika din il-kaxxa, qalet Dana lil Jan. Tridx naraw x'fiha staqsa Jan. Jan u Dana fetħu l-kaxxa u sabu ħafna ġugarelli qodma. It-tfal oġbuhom il-ġugarelli. Huma talbu lis-sit tad-dar biex jieħdu l-kaxxa d-dar magħhom u s-sit ħallihom. It-tfal daħlu l-kaxxa tal-ġugarelli fil-kamra tagħhom u bdew joħorġuhom wieħed wieħed. Kien hemm qors kannella taċ-ċaruta bit-tbissima fuq wiċċu. Kien hemm sett soldati żgħar taċ-ċomb dritti xema u puliti xummiema. Kien hemm pupa tal-porċellana libsa ħamra u kappell bil-fjuri. Wiċċ Dana xell x'inrata. Kien hemm ukoll landa forma ta' tambur, pon żibeġ u żugraga tal-ħadid. It-tfal bdew jilagħbu bil-ġugarelli l-qodma. Jan għafas iż-żugraga biex iddur. U f'daqqa waħda, iż-żugraga xelet b'kull kulur tal-qawsalla u l-ġugarelli bdew jiċċaqalqu waħedhom. Bdew jieħdu n-nifs. Ħadu l-ħajja. It-tfal staġbu b'dak li raw isseħħ qudiemhom. L-ors taċ-ċaruta resaq lejhom u qalilhom: aħna ġugarelli qodma iżda speċjali x'nitkellmu u niċċaqalqu permezz tal-maġija taż-żugraga. Tridu tkunu tafu l-istorja tagħna? It-tfal ħarsu lejn xulxin miblu għajn u mejlu rashom. Mela darba waħda, kompla l-ors, kien hemm u dan huwa tmiem tal-ktieb tagħna. Tfal, jiena miegħi għandi wkoll kaxxa maġika mimlija ġugarelli. Ħanorikom xi ġugarelli li għandi fil-kaxxa maġika. Tafu x'ngħidula tfal? Din ferrovija hux vera. Dan taħsbu li huwa ġugarell modern jew antik? Intom għandkom xi ferrovija tfal. U jekk iva, minn fejn kontu ġibtuha? Din il-kaxxa għandi wkoll żugraga tal-ħadid bħalma kellna fil-ktieb tagħna. Din iż-żugraga taħsbu li hija qadima jew kellha moderna? Jien naħseb li hija kemm xejn qadima. Ġieli rajtu xi waħda bħalha tfal. Miegħi għandi wkoll xilofonu. Dan jagħmel il-ħoss u tista' ddoqqu. Dan taħsbu li huwa ġugarell modern jew antik. Jien naħseb li kien jeżisti fil-passat imma du jeżisti sal-lum ukoll. Għandkom xi wieħed bħalu dan tfal? Għandi wkoll miegħi pupu li huwa forma tal-junfant. Jiena naħseb li intom għandkom xi pupu, anke jekk mhux tal-junfant, xi pupu ta' xi ħaġa oħra vera. U jekk għandkom xi pupu taċ-ċaruta, kontu qlajtuh forsi feluq sninkom mingħand xi qraba tagħkom. Għandi wkoll miegħi jigsaw puzzle. Din naħseb li għandkom xi waħda bħala. Din taħsbu li hija moderna jew antika tfal. Jien naħseb li ilhom jeżistu naqra dawn. Għandi wkoll sett ta' te. Dan huwa pjuttost antik u kont qlajtu mingħand in-nanna tiegħi. Intom għandkom xi sett ta' te bħalu?
fl-aħħar mill-aħħar għandi daw blok żgur li se tarfuhom u żgur li ġieli labtu bihom. Intom tfal, tistgħu tgħiduli x'ġugarelli għandkom? Grazzi tal-li kontu miegħi tfal. Nispera li jogħġobkom dan il-ktieb u nsellmilkom.